Kien jgħix għal-festa tas-Salvatur u propju kien f'din il-Knisja ta' Ħallija li natatlu l-aħħar tislima. Salvo Muscat missier l-eks Prim Ministru ta' Malta u mexxej laburista Joseph Muscat. L-aħħar sentejn u nofs għaddihom f'taqbida ma' marda li ħasditu, baqa' jiġġildilha sal-aħħar ma qatax qalbu. Ħadem għall-familja u qoss il-bżulija, ħawtiel, bl-akbar valur għalih kien l-edukazzjoni. Min dejjem ħaddan il-valuri insara u għaddihom lil ta' madwaru. Min kien jafu ddeskrivih li dejjem għamel il-ġid u mhux id-deni lill-ajru. Kien dejjem iseffaq wiċċu għal ħadd ieħor imma qatt għalih. Kien involut fil-festi, kien ta' għajnuna għal kulħadd, speċjalment dawk fil-qasam pirotekniku. Metikolus u għalkemm kien jibża min-nar, il-lob tan-nar kien il-mimmi ta' għajnejh. Kien jos l-annimali, kellu għal-qalbu la safar u l-klib, fostom il-ħabiba li baqat miegħu sal-aħħar nifs liħa. Kien jadura l-familja ta' ibnu, speċjalment iż-żewġ neputijiet, Etwal u Solej u ommhom Michelle. Etwal xedet mal-miġema l-altruizmu u l-imħabba lejn ħadd ieħor li nannuha kien iħaddan. Sirna nafu li meta kien żagħżugħ, Nannu Salvu kien mar neħi bomba żgħira minn idejn tifel li kien saba u kienet jilgħab biha għax beża li t-tifel kien se jweġġa'. Kif neħħija minn idejn it-tifel splodiet. It-tifel ma ġralu xejn, iżda Nannu tilef l-swaba. Ara taħsbu li kien irrabjat għal dan it-tifel. Anzi, kull darba kienu jiltaqgħu kienu jifirħu b'xulxin. In-Nannu tant kemm kien pożittiv kien jgħidilna li bis-saħħa ta' dak l-inċident kien tagħlem jikteb anke b'idejh ix-xellugija waqt li kien l-isptar għax ħaseb li mhux se jkun jista' jikteb aktar bil-lemin u bekk jitlef ix-xogħol. Għal din l-aħħar tislima lil Salvo Muscat attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono u żewġa Anthony, il-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fost persuni distinti oħrajn. Fl-omelija tiegħu il-ħabib tal-qalb ta' Salvo Muscat, Dun Giuseppe Borg, semma fost l-oħrajn il-qalb kbira li kellu Salvo Muscat, l-imħabba li kellu għal-familtu u l-ħidma bisħieħ favur il-ġust u s-sewwa. Għax Salvo għal-kemm ma daq l-ebda trombi, pero Salvo kien raġel umli. Kien raġel qalbu tajba. Kien raġel li għadir. Kien raġel jinteressa ruħu, speċjalment fix-xogħol tal-ħaddiema tan-nar. Li kien jiddispeċih meta jisma' b'disgrazzi. Salvo Muscat se jibqa' mfakkar għal-legat ta' altruizmu u mħabba lejn ħaddieħor, valuri li ħallam naqxin kemm fibnu u l-familja tiegħu kif ukoll f'dawk kollha qribu fil-festi u fil-qasam tal-lob tan-nar.